Ferħ u xokk minn kappillan f'Kerċem għal kardinal fil-Vatikan. Din kienet ir-reazzjoni tom missier uħud Monsinjur Mario Grech ftit sigħat qabel ma jiġi krejat kardinal mill-kap tal-Knisja Kattolika il-Papa Franġisku. Ma dal-istazzjon Monsinjur Grech Stella irrakkuntat kif filli kienet sejra l-ħarġa tal-ħadd bil-karozza u filli waslit ilha l-aħbar li bina se jkun kardinal. U dak kien il-ħadd, riġna ftit bil-karozza. Bata ħna uġejjien, it-tifel irċieva telefon, ċempillu għallu isma, għallu ċempilli Mario minn Ruma. Għalli qdi jgħidu sema li ju sar kardinal. Għallu qed jgħidli biex insaqsik tara u ġveru. Għall imbagħad kan beda jċempel dak u l-ieħor, asla beda jċempel għax brebu deħlin il-messaġġi. Għalli ma veru ta' għalli għara ġdeħlin messaġġi. Ma ta' sekk. Bidmuħ fajneħ missieru George rakkonta storja tal-passat meta qalulu li Mario se jkompli għal saċerdot. Uġie, assis fuqi għalli esma George għandi bżonn nkellmek. Għatlu għalli. Għalli ħanti kaħbar għalli ma naftiħux pleċebija. Għalli it-tifel tijek għalli ħaj kompli għal assis. Dak il-ħin għatlu stenna minn għandi, kemm jew pjaċi li xejr. Miġbura ma' ommom u missierhom sibna l-ħut Mario Grech li wkoll qasmu magħna l-ferħ li ħassew meta saru jafu l ħuhom se jiġi krejat kardinal. U onur għalih, onur għalina bħala familja u iżjed onur għal pajjiżna illi għandna kardinal minn fuq din in-nitfa roqa dil-ġebla fil-Mediterranu. Imbagħad bdew jgħidulna iva, għadna kif smajna l-Papa, jien nominaħ u personalment waqt l-Angelus, u ovvjament jiena dak il-ħin waqaft bil-karozza u għadna din hija l-verità u xu. It-triq tiegħu kienet twila u għadha twila u nirringrazzjaw lil Mulej tal-ħatra li ser jinħatar. U hemmhekk ħallejnihom jistennew il-mument li binhom uħuhom jiġi krejat kardinal, mument ta' gburija għal din il-familja għal Għawdex u għall-pajjiż.